L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Grazzi mulej, wasalna l-aħħar program ta' din l-iskeda u ninsabu diġà ġimgħa qabel il-miliet. Ċelebrazzjoni fejn ikun hawn ħafna ferħ u paċi li suppost li dan il-ferħ u l-paċi ikun matul is-sena kollha. Imma permezz ta' dan il-programm din il-paċi iva tista' tkun għandkom il-ħin kollu permezz tal-Ispirtu Santu li jibatinna l-missier bis-saħħa ta' Ġesu. Nilqawkom għal dan il-programm, Il-Verità. Kif intom nispera li tinsabu tajbin u intkom li tinsabu wkoll ġewwa l-isptar jew f'xi home jalla l-mulej fejjaqkom u intom dawk li intom f'xi home mintom xweħidkom. Iftakru imma li dejjem hemm Alla, l-bnedmin forsi jitilqukom, imma Alla ma jitlaqkom qatt. Alla huwa kullimkien fl-istess ħin u min jiftaħlu qalbu hemm jiġi jammar għax hu dak li jrid. Da għalhekk ikkreana u fuq hekk sa nitkellmu llum mal-mistieden tiegħi. Imma qabel ħanaqralkom din it-tħabbira tal-Anġlu li tal-irrajja imma tal-inna wkoll hija verament pożittiva, verament hemm tant ferħ ġo fiha. Jien dal-ferħ inġorru kuljum. Xi kultant anke nies li l-qas jafuni fejn imur inkanta jgħiduli għandek xi ħaġa differenti, għandek ora, għandek dik hija l-kelma qaluli dil-ġimgħa fejn qed inkanta. Da żgur għax għandi l-ferħ tal-mulejjin. Differenti, jindunaw li hemm xi ħaġa differenti. Mhux biex niftaħar ta' qed ngħid, imma hija fil-mulej niftaħar. Għandi l-mulej miegħi. X'ma niftaħarx. Mela, ħanaqralkom dik, min jaf kemm il-darba smajtuha. Ħanaqralkom mill-Luqa kapitlu 2 minn vers 8. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba. Qassa l-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżawx għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija il-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija mfisqija u minduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema ifaħru lill-Alla u jgħidu. Tafu xi tfisser di, ħanarġa' naqrajilkom. Vers 13. F'daqqa waħda naqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema ifaħru lill-Alla u jgħidu. Ġifieri dawn niżlu mis-sema jfaħru mal-anġlu dan il-ferħ.
Mela, u jgħidu, Glorja lill-Alla fl-għoli ta' smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Ħanurikom dan il-feature, mux ta' twelid, għax kulħadd kien jaf. Ġesu twiled darba ħna niċċelebraw dan it-twelid f'din il-festa li kienet pagana qabel, kienu jaduraw l-Alla tad-dawl. U mbagħad oġobhom il-bniedem oġbu li din il-festa jbiddilha biex jiċċelebra it-twelid tal-mulej. Imbilli niċċelebrawh ma fiha xejn ħażin, dak li huwa tajjeb mhuwiex ġnub. U f'dan iż-żmien ikun hemm ħafna għaqda u paċi li nitlob lil mulej f'isem Ġesu li ikun din il-paċi u dan il-ferħ ikun matul is-sena kollha kif diġà qedtilkom. Ħanorikom dan il-feature, imma isimgħu issa taraw lil Ġesu għaliex ġi hawnhekk fid-dinja. Taf li l-miliet huwa Come here after me, and I will make you to become fishers of men. I send you to gather my sheep. And as you go, preach, saying the kingdom of heaven is at hand. I am the good shepherd, and know my sheep, and am known of mine. As the Father knoweth me, even so know I the Father, and I lay down my life for the sheep. And there shall be one fold, Rabbi, and one shepherd. my little daughter, I am at the point of death. Whom do men say that I, the Son of Man, am? Some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremias, or one of the prophets. But whom say ye that I am? Thou art the Christ, the Son of the living God. Son, thy sins be forgiven thee. Why does this man thus speak blasphemies? Who can forgive sins but God only? I am the living bread which came down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world. How can this man give us his flesh to eat? Verily, verily, I say unto you, except ye eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, ye have no life in you. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. Whoso eateth my flesh and drinketh my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day. For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed. And he that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him. Father, take away this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. The Son of Man must suffer many things, and be rejected of the elders and of the chief priests and scribes, and be killed. I adjure thee, by the living God, that thou tell us whether thou be the Christ, the Son of God. Hereafter shall ye see the Son of Man, sitting on the right hand of power and coming in the clouds of heaven. What further need have we of witnesses? None. What think ye? He is guilty of death. Beware of false prophets, which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Ye shall know them by their fruits. Art thou the King of the Jews?
Sayest thou this thing of thyself? Or did others tell it thee of me? According to your custom, at this time of year, one prisoner shall be released. Barabbas. Free Barabbas. Ximħabba kbira din minant Alla għalina. Li jiġi ju stess, jgħix bħala bniedem, jaddi minn da kollu biex jħallas għalina. Di l-eternità li preparanna għalina hija bxejn għalina, imma ħallas għalija Ġesu Kristu, li ben waħdini Alla. Xi ġmiel u xi ferħ. X'ferħ għandi jiena li qed ngħidilkom dan kollu. Ilqawh dan il-ferħ b'xejn. Hawn min ikollu irid il-ferħ għax ikun depressed, irid iħallas għal pilloli u għal imur għand psikjatru affarijiet m'iniex qed ngħid li waħed xi ħaġa ħażina li min ikollu bżonn. Imma dawn bxejn, irrid isalvana, irrid ifejjaqna, irrid itina din l-imħabba kollha. Ġie hawnhekk biex isalvana mhux biex jiġġudikana. Sa jasal f'punt imma li sa jiġġudikana ħajkun hemm fil-ġudizzju imma hu mhux jien u lanqas il-mistiden tiegħi li għandi llum miegħi u għall-pastor tiegħi raġa laqas l-istedina tiegħi biex inxandrulkom dan il-ġmiel. Pastor, grazzi tal-li jarġaj ġejt u aħna llum sankellmuhom il-għala Alla ħalaqna. Il-għala għamilna ġbija tiegħu. Kemm sabiħa li. Xi ġmiel. Anke l-mistoqsija meta jsaqsuni. Jgħidu li pastor, għaliex ħalaqna, għaliex salvani li kont ngħix fid-dlam u issa tinħossni ngħix fid-daw, x'għamilt jien? Kont ngħidha jien ukoll, imma mbagħad inti kont qed li min aħna biex ngħidulu għaliex jien u mhux ħadd ieħor. Kont ngħidu Alla jien x'għandi speċjali. Dik hija ġudizzju tiegħu, hu etern, sovran, fatti qegħdin nistudjaw is-sovranità ta' Alla l-Knisja. Nsalmilkom qabel xejn ta' nsalmilkom. U jiġu daw kemm nu pjaċir meta jsaqsu ili dil-kelma għax jibdew jisiru jafu, jinnotaw, jirrealizzaw li huma ġew mażulin mill-ħallieq. Imma x'inhi r-raġuni? Għaliex li ħalaqna Ġesu. Fimt? Elohim, il-Mistri li benu Spiritu Santu, 3 persuni f'Alla wieħed. Li kinsibu l-istorja fil-bidu f'Ġenesi. Dan ġara meta Alla ħalaq l-univers, ħass u l-annimali u ħalaq l-art u ħalaq il-kreazzjoni kollha, il-ħolqien. Ħassu waħdu. Alla ħassu waħdu. Mhux jiġifieri qed nifhmux waħdu bħalma nifhmu aħna ta'. U kellu l-anġli wkoll. L-anġli imma rrid xi ħaġa li jkun hemm relazzjoni magħha jew miegħu. Fimt? U qal ħanagħmel il-bniedem fil-ġbija tiegħi. Il-ġbija tagħna anzi hemm. Fil-ġbija tiegħu, ta' Alla ġifieri, fil-ġbija tiegħu. Alla qal ħanagħmel persuni għaw din il-ħliqa fil-ġbija tiegħi. Biżgur il-relazzjoni tagħna tkun tajba, ġifieri relazzjoni rieda Alla. Fimta magħna biex ikollu dik il-kelma ta' Alla tajf f'Ġenesi mexa ma' Adam u l-mara tiegħu fil-ġnien ta' Eden. Kienu jitkellmu, ġifieri ma nafux kemm kien għadda żmien, għax kien żmien ma kienx hemm żmien. Imma x'ġara f'daqqa waħda. Kemm Adam il-mara tiegħu u relazzjoni ma' Alla kienet tajba ħafna, perfetta. Għax la ġejja minn missier, minn ħallieq, tkun perfetta. Ġifieri hija responsabilità ta' Alla, sa naqrawha di, mhux issektar quddiem, li relazzjoni mġejja minn naħa ta' Alla tkun dejjem hemm, dejjem perfetta. Ma min ieħor jagħmel relazzjoni ħad tibqa' hemm min naħa ta' Alla. Però
aħna għandna responsabilità tagħna, u mbagħad biex inżommu din ir-relazzjoni ma' Alla, qed tifhem, imma waqa' l-bniedem minna di, ġiet tantat mill-xitan u waqa' imħabba il-supervja, l-pride bl-Ingliż, fim rrid jagħmel ta' rasu, rrid jaf it-tajjeb u l-ħażin. Infatti insibu lil Alla, naħna użaw il-kelma Elohim, missier li benu l-Spiritu Sant. Meta Adam u l-mara tiegħu għamlu dnub x'għamlu? Marru jinbew. Fimt? Anki in-natura ta' ngħidu il-missier, x'għamel il-missier? Ma rifittixhom bħal meta it-tfal jagħmlu xi ħaġa ħażina jmorru jinħbew, qed tifhem, mhux għax ma kienx jaffejnhom ta', imma rid jurihom li min-naħa tiegħu alla volja għamlu dnub, xorta irrid ikompli dik ir-relazzjoni. Fimta? L-iżbal kien minflok Adam u l-mara tiegħu daru fuq Alla u qalulu aħfridna. Għax Alla mhux se jisforzak ta' biex tgħidlu aħfrilli. Taħna l-Ispiritu Santu issa biex jgħinna, imma mhux se jisforzak, Alla ma jisforza ħadd. L-Ispiritu Santu ma jisforza lil ħadd, jiddereġik. Qed tifhem? Imma Adam u l-mara tiegħu websu rashom u ma talbux maħfra lill-Alla u x'ġara. Ta' Alla tantu ħanin, tant li rrid ikompli din ir-relazzjoni magħna u x-xirka magħna, qed tifhem li rrid jagħmel xi ħaġa. X'għamel? Bat lill-ibnu Ġesu immutalina biex ir-relazzjoni terġa' tibda mill-ġdid. U dawk għalhekk aħna il-kelma tal-la tirreferi għalina born again Christians, għax konna fidla u ġejna fid-dawl, bis-saħħa tiegħu, għax ġejna fid-din relazzjoni ma' Alla. Ħadna dik id-deċiżjoni, ir-relazzjoni tal-la qedem min-naħa tiegħu, dik ma tmur qatt. Semmejt inti, Alla mhux se jitlaqna minn idea, għal daqta fal-min qed ngħid jien, mhux għal kulħadd ta' għal dawk li ġew imsejħa u għallu l-wiva, għal born again Christians, dawk li jobdu l-Alla u f'kollox, għax Alla perfett ma jizbaljax. Eżatt. Mela, ħanidħlu issa fil-font wara dawn ir-riklami. Diġà. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. Nilqakom għat-tieni parti ta' dan il-programm Il-Verità li llum qegħdin nitkellmu f'dan iż-żmien tal-miliet għala Alla ikkreana. Xi ġmiel. Ridna ir-relazzjoni miegħu. Xi ġmiel. Anzi tagħna il-benefiċċju li nsejħulu missier ukoll. Xi ġmiel ħanarġa' ngħid. Inkredibbli. Mela, Pastor, nibdew nidħlu fil-font. Alla ħalaqna biex ikun hemm relazzjoni magħna biex aħna ntuħu relazzjoni lura nqimuh fil-verità. Fimta napprezzaw minnu x'għamel magħna. Fimta mhux qed ngħid jien mhux li bad il-Ġesu biss, li għax l-univers ħalqu għalina. Għall-bniedem ħalqu, qed ma ħalqux għall-annimali. Differenza bejna u bejn l-annimal, Alla ħalaqna lilna fi xbija tiegħu. Qed tifhem, l-annimal mhux maħluq fi xbija tiegħu. Għaliex? Għax ħalaqna biex nadurawh. L-annimali ma jadurawx il-Alla. Qed tifhem, aħna naduraw. Speċjali
totalment differenti. M'għandhomx ruħ. M'għandhom, mhux għanajtek, m'għandhomx dik xi ħaġa ġo fihom li Alla poġġa ġo fina, in-nifs tiegħu. Fimta? Eżatti, fina, In-nifs vis. tiegħu. Għax aħna permezz tan-nifs tiegħu ngħixu u nadurawh u nqimuh. Għalhekk il-bniedem li ma jadorax l-Alla missier Ġesu bħal Alla, qed ngħid Alla dak għax ħafna Allat. Ifittex Alla toħra biex fin-natura tagħna li nqimuh, Alla ħalqna biex nqimuh u nadurawh. Plus bin-naħa tiegħu tiġi dik ir-relazzjoni perfetta. Fimta? Ħanaqraw vers mill-kelma tal-Alla fl-epistola ta' Ġwanni, l-ewwel ittra. Ok, kapitlu 1:6-7. Mela, jekk ngħidu li aħna imseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Majta? Iżda jekk nimxu fid-dawl, kif inhu fid-dawl u stess, aħna nissibħu flimkien quddiem ta' Ġesu Kristu ibnu ina d-dafna minn kull dnub. Xi ġmiel anke Dit tfisser, Versi. Aħna dit tfisser li għal xi xħalaqna Alla, all right? Waħda, biex ikonna nkunu mxirkin miegħu u ma laħwa. Fimta, għalhekk il-kelma tal-Alla tajt ejjew flimkien biex naduraw il-Alla, toqgħodux il-bot milli tmorru il-Knisja fil-ġemma tan-nies li jqumu il-Alla. Fimta għaliex, għax kull fejn jkun hemm il-ġemma tal-Alla, dawk li huma mażulin u mital-jom u aċċettaw li jkollhom relazzjonijiet mal-Alla. Ġena kulħadd irida relazzjoni mal-Alla, il-relationship mal-Alla u l-fellowship mal-Alla, imma skont kif iridu huma. Fimta mhux kif irid Alla differenza kbira. Qed tifhem, ir-relazzjoni hi skont kif irida Alla. Għax ir-relazzjoni ġejja mill-Alla ġatta di hi perfetta. Issa hemm ċans li nitilfu din ir-relazzjoni minn Alla, minn naħa tal-Alla żgur li le. Ħanaqraw skrittur oħra, mill-Kib tar-Rumani. Kapitlu 8, żewġ versi. The challenge qiegħda. Kapitlu 8, vers 38 u 39. Mela, vers 38. U 39. Mela, 38. Għaxina żgur. Ara xi ġmilta? Mela, għaxina żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, la żmien tissa, la tali ġej, la setat, la loli u lanqas fil-font, u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Majta, separazzjoni minn naħa tagħna tittiġi, mhux minn Alla, u f'min? Ġesu Kristu, rajta meta il-relazzjoni mal-Alla dejjem jidħol Ġesu, jidħol l-Ispiritu Santu. Fejn ma nagħmlu xejn minn Alla, minn missier, minn Alli, aħna maħna xejn. Mhux se tbidi taħt l-arta meta mmorru, meta mmutu mmorru, l-infern. Jekk maħna ma nżommux din relazzjoni mal-Alla, minn naħa tiegħu m'għandniex problema, anzi, ħanaraw kelm oħra. Ta' min ir-responsabilità, ok? Tal-relazzjoni, mhux minnaħa tagħna, minnaħa tal-qeda fl-iskrittura. Żomm subajk fil-Ktib ta' Rumanja, xu bata nġib tartat, imma jammorru fil-Ktib ta' Ġwanni. Fil-Ktib ta' Ġwanni? Mhux l-epistola, morru fl-Evanġelu ta' Ġwanni issa. Right, ok, mela. Ġwanni, mela. Kapitlu 10. Mela, Ġwanni. Kapitlu 10. Vers 28 u 29. Minnu responsabbli biex iżomna salvati. Okay? Mela, li ma versi, Pastor, please? 28 u 29. Markata wkoll bl-isfar din ħatiddi. U jiena nagħtikom il-ħajja ta' dejjem. Dan Alla qed titkellem. Mela ħana ġanejda ta' Ġesu qed jgħidha, mhux Alla. U jiena nagħtikom il-ħajja ta' dejjem. U huma ma jintilfu qatt. U min idejja
ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tajhom li hu akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minit il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Għawet il-naraw il-ġesu, qed jgħid il-nies tiegħu dawk li ddikjaraw bħala l-mulej tagħhom, ok, il-mulej tagħhom, ir-re tagħhom, u li għamlu li jgħidilhom huwa għal dawk qed jgħid kif ħanerġa' ngħidha, mhux li jiena Kristjan jien ta' Ġesu, imma nagħmel fattija, dik qed tgħix ħajja ta' gidba, rajnija. Dik ħajja ta' gidba. Jo tagħmel li jgħidlek Ġesu li nsibu fil-kelma tiegħu, mhux binsibu fil-messalli u f'kodba miktubin minn nies, fil-kelma tiegħu. Għal dawk qed jgħid, ħadd ma jħodhomlu minn taħt idejh. Għax nagħmlu studju dal-waqt. X'inhuma t-tliet dewwa tal-Kristjan. Ok, nħalli kurzità di, sempliċità, imma kollha tagħna s-saħħa ġofina li ġejja minnu, qawwa biex ngħidlek, li nistgħu dawn overcome ngħidu bl-Ingliż, nerbħilhom. Il-kelma bil-mar, nerbħilhom, jien rebbieħ. Qed tifhem, f'Ġesu rebbieħ. Gloria għaliex għax ma tlaqniex minn taħt idejh. Ħanaqraw minn Ruma, dik rajnija Rumani 8. Għammorru ma naqraw Rumani 8. Vers 15, 16 u 17. Mela, vers 15. Mela, għax intom ma rċivejtux l-ispirtu li jwassalkom għal jasar? Smajta? Aħna, ġifi, meta aħna konna taħt il-jasar, diġa dak spiritu ħażin. Meta ma konni salvati, għadna taħt il-madmat, id-nub kien il-master najdu bl-Inglis, li-mallem tagħna. Qed tifhem, hemmhekk konna taħt il-jasar, spiritu ħażin. Imma għax kien sa jgħid issa. Ġmiel. Aħna ġa naqra. Għax intom ma rċivejtux l-ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'? Majta? Ġifrella meta jwassalna s-salvazzjoni, ma neqpawx fil-biża' tal-mewt, ta' mart, ta' takki mix-xitan, ma neqpawx fil-biża'. Imma irċevejtu l-ispirtu li jagħmel minnkom u liet adottivi li bih aħna nistgħu ngħidu għandi kif semmejta abba missier. Smajta, ġifiri aħna minn spiritu tal-ħażen ħadna taħt l-spiritu tal-la kienu tal-kelma spiritu hemm miktuba esse kbira. Kapitali. U xin il-kelma? Spiritu ta' xiex, ta' addazzjoni. Alla, adottana. Għax aħna dejjem konna tfal tiegħu, imma meta Adamu l-mara tiegħu għamlu dnub, għax għamilhom alla ma setax iżommhom hemm. Ma ġembu iktar, qabbat l-arkanġu u meċċjom il-barra mill-tajlet, move them out, drive them out. Mill-Garden of Eden. Tifhem, kiku talbu maħfra kifat, storja oħra, li kienet tkun. Ella x'għamel, kif ħana ġennere peħġi tant tisal, bat il-Ġesu, mutalina fuq s-salim, għam il-mewt. Wedna li reġaġej. Għattiħu dispegajni għamet għamilna tqarbi. Iva, mela. Sewa, biex aħna, il-bniedem, mux l-annimal, il-bniedem, mux orta l-annimali jitbirku maħna u kolta. Għattifem, ħanejxu l-ħajja tijaw, terġa tibda relazzjoni għall-eternità. Dawk li ħajimxu miegħu jobduħ, ġesu għalinna xud qabdu s-salib u mxu warajja, obduni, għattifem. Dawk jisiru it-tfal talla, adottati, it-tfal permezz ta' Ġesu. Minna Ġesu maħna mkien. Ma tistax tħalli il-Ġesu barra mill-istorja ħan ċelebraw il-miliet. Ma tistax tħalli il-Ġesu barra mill-miliet. Kif qed tagħmel id-dinja? Issa nirringrazzaw l-Alla, anki Londra, anki fil-ħwienet diġà qed jerġgħu jagħmlu x-xeni tan-natività ta' Ġesu, tal-miliet, ġifieri xi ħaġa mhux dik fartijiet Musulmani qed jagħmlu ara għall-business ta' jagħmlu hekk jiġifieri. U iva ma għall-inqas qegħdin jagħmlu Għalmenu. Ġifieri
Aqra li issa fil-isja. Ejli. Rumani 16 u 17. Mela narġa' morru Mela naqra. Alla adottana sewa. Rumani, Rumani 8, 16 u 17. Konnem ta' fej konna, mela. Dan l-ispirtu jixet flimkien ma l-ispirtu tagħna li aħna u li talla. rajta relazzjoni l-imxirka l-fellowship jiexet maħna. Xieħleħu, minn aħna, jina kon. Min jemminjen. Il-kelma tal-la tajdinna fis-salmi li aħna dudu worm bl-Inglis. Umbat meta niġu salvati insiru prinċpijiet malla u li talla adottati. Dan taf xieġminu. Jina prinċipessa. U inti prinċi? U mux jek biss fil-millennium naħseb għantni, brother, għakun għadin nigvernaw miegħu Nirrenjaw miegħu, mela. għal-1000 sena ġifiri. Mela xieġmin. Mela, għarom daw 16 u 17. Issa nkompli 17. Jekk aħna uliet. Jekk aħna uliet, għat jitfa l-kelma jekk, għat jitfaħħa fuqna. Minnaħa tal-missir aħna uliedu. Imma ħadna d-deċizjoni tajba aħna, mux billi tajtina it-tifel talla ġejt adottat, jimmux billi tajtina it-tifla talla ġejt adottat. Vera, jole, inti bis tkun taf, int u għalla. Dija kwistjoni bejnek u bejall, inti tafek inti salvat, inti tafek inti salvata, hemm triq li twaslek għas-salvazzjoni, twaslek għand il-missir u din it-triq hija Ġesu Kristu. Amen. Xi ġmil. Xi ara naqra. Ħataqra 16 u. Mela, ħana ġanejda Ġajda, u paċenzja. Mela, dan l-ispirtu jiexet fl-imkien ma l-ispirtu tagħna li aħna u li talla, issa ħanejt 17, vers 17. Jekk aħna u lit, isimgħu aħna wkoll werrita ta' Alla, werrita ma' Kristu, la darba aħna imbatu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Wow. Smajt, kemm sabiħa. Xi ġifieri, ħa nispjegali. Di qed jgħidhaw, meta aħna nagħtu ħajjitna l-Alla permezz ta' Ġesu u timxi fl-obbedjenza ta' għandna l-ktieb hawnhekk il-manwal tal-ħajja timxi ma' data li da mhux bniedem kitbu. Mhux wieħed kitbu 40. Eżatt. 40 u kitbuh fi żmien ta' 1600 sena da. U kollha qablu daw. Ma kienx hemm internet 66 ktieb. 66 ktieb. Meta nobdu l-kelma li jental u li tisma' u għadni għadi kemm il-darba meta tmorru f'xi knisja evanġelika, tmorru bil-kelma tal-la ħna l-knisja nu pjaċir narhom. U nikdbulhom fuq il-screen, fuq il-projector. Una, eċċekjaw x'qed ngħid, eċċekja, morru d-dar, għandek dubju, jgħid li wara. U taf kemm pjaċir meta xi ħadd jiġi jsaqsini. Kif konna meli. Konna mill-lek li Il-ħadd qas ċans majtuk, għalhekk u mbagħad ikun hemm l-erba' nagħmlu putawn saqsu affarijiet wara wkoll. Mela ħana jgħidlek x'qed tgħid l-iskrittura. L-iskrittura qed tgħid li aħna permezz ta' Kristu nsiru eredi talla. Daqs Kristu xorta u r-rek, imma li wired Ġesu huwa tana wkoll. Alla fuq aħna nerġgħu ntulu lura. Fimta ġifieri dik hija cycle li għallajtina nerġgħu ntulu lilu għan glorifikawh. Mela ħan nispjegaw ilu di. Jiena fimtek mill-ewwel imma n-nies li jkunu għadhom mhumiex mitħla eżatti tal-kelma iridu jifhmuha sew. Mela, aħna ħajkonna l-awards. Dak il-ġudizzju, dak li semmejt l-ewwel inti wkoll. Imma daw l-awards santuhom mbagħad wara lil Kristu. Ekku. Ġifieri għax forsi jaħsbu mela daw qegħdin jagħmlu biex ikollhom jinnaf xi trophies. Mela x'inhu. Ejja, mela, u hija. Imma dawn mhumiex se jibqgħu għalina. Le, ma ħajkunu hemm. Ħankunu hemm. Jiena nixtieq li kolli ħafna li kolli hekk, nixtieq immur hekk. Jiena nara l-Pawlu tiegħi, l-Apostlu Pawlu d-disċipli tilajn u nies. Ntihom il-mulej. Narhom tilajn bl-affarijiet sbieħ li jagħmlu. Dak huwa l-ġudizzju li ġudika l-tfal tiegħu. Għana ġudikaw, meta għamlu xaġa tajba. Intu għam rigal, u għana nikkorreġuhom. Fimta? Ekku għalla, meta għana nobdu għitna dawn il-rigali sbieħ.
Tifel, imma mhux biex iżommuhom aħna, imma ħantuhom lil Ġesu, però ngawduhom aħna wkoll. Fimta? Eżatti. Ġifieri da bħal meta tixi qed intik eżempju, ta' bħal meta tagħti toj lit-tifel jew tifla u b'dak it-toj jilagħbu kulħadd. Fimt, imma min tajulek, għax anke r-rewards ġejjin minn Alla. Li napprezzaw dik ir-relazzjoni Alla qed jerġa' jmur Alla f'dik il-relationship, f'dik il-fellowship għal xiex għamilna, għal xiex għamel lill-Adam u l-mara tiegħu. Fimta? Mela. Rriedi Alla. Għax il-ħin jgħaddi malaj. U vera. U dan verament program li huwa rigal minn għanna għalikom, għax dan huwa ferħ. Ħanaddu għal-reklami u narġaw narawkom, ħalli nidħlu naqra oħra fil-font, ħalli tarawx daw il-versi jina għalek ikolli dan il-ferħ. Dan naqra ta' vers, din l-imħabba imma il-vers ikun żgħir, ma l-imħabba hija kbira mingħand il-missier permezz ta' Ġesu Kristu. Wara reklami. Mela, issa Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. L-izbaħ rigal li Ġesu niżel mis-sema biex jifdina. Dan huwa li qegħdin niċċelebraw. Mela, il-verità hi Kristu nkomplu pastor ħanna nxarru dan il-ferħu dan il-ġmiel. Mela, anke fil-break toqgħod taqra l-kelma Alla tintelef. Eżatt. Mela, minn fejn ħanaqrawlhom? Ħanaqraw. Mill-epistola ta' Ġwanni ħana mmorru hemmhekk. Kapitlu 1 vers 7. Kapitlu 1 vers 7. Użom subaj kemm? All right. Aqra sa' ha. Tajjeb. Rajnielhom ukoll. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawlu stess, aħna nissibħu flimkien quddiem ta' Ġesu Kristu ibnu jnaddafna minn kull dnub. Issa, jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna, u fidil u ġust, hekk li jaħfrinna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Mela. Wow. Xi tfisser dik? Jekk jiena vera born again Christian, jekk jiena vera erġajt għandi din ir-relazzjoni u x-xirka ma' Alla permezz ta' Ġesu, jiena naf nindem. Jiena naf mhux nindem biss, nitlob maħfra. Għattilkom di. Iva. Anki l-Knisa, kull nar ta' ħadd u kull nar ta' Bible sal kull meta nintaqgħu. Aħna mhux biżżejjed li ngħidu jiddispjaċini imma rridu ngħidu l-kelma mulej aħfrilli. Nubiet, Ġesu x'qal fuq il-pub, aħfrilhom. Il-kelma aħfir, aħfrilli. Fimt, hawnhekk qed jgħidha. Jekk aħna nkunu faithful, fidilu ġust, fidili u ġusti, u minnar ħsieb jaħfrilna, daqshekk u jnaddafna mid-dem ta' Ġesu ta' ibnu waħdini tiegħu, anke dik il-kelma ta' li għandna bżonn nużawha mħabba reliġjon Musulman u reliġjonijiet oħra. Ġesu huwa liber waħdini bigotem bl-Ingliż, waħdini ta' Alla. Wieħed kellu tifel, fim?
Ġifiri, għax ċertu għaqdiet jgħidu li Ġesu u Anġlu. Għattajt li u Anġlu. Ġifiri, Alla ma kellux iben. Let's go. U il-fidi tagħna, konsajt reliġjon, il-fidi tagħna hija falla li għandu iben waħdini li jismu Ġesu Kristu. Is-Salvatur tagħna. U Anġlu ma jistax ikun omniprezenti, imma Ġesu Ma jistax ikun kullum kien imma Ġesu. Imma Ġesu jista' għax huwa Alla. U jnaddafna minn kull ħtijiet, nerġgħu niġu. Bojot daqs is-silġ. Iktar hemm miktub ukoll. Iktar. Eħe. Nifhem. Fis-salmi iva. Dak qed tagħti eżempju. Issa. Ħanaqra vers 10 Naqra pastor. vers 10 wkoll. Jekk ngħidu li ma nibniex, ġifieri li aħna perfetti u li ma nagħmlu xejn ħażin, inkunu qegħdin ingidbuh. U kemmtu ma tkunx fina. Rridu noqogħdu attenti. Il-fokus tagħna qed ikun li aħna kuljum, anki jekk ngħidu li ma minniex ġnub, nagħmlu ġnubiet laqas inkunu nafu. Fimt, allura huwa fis-sikur li kull meta aħna iħossni jiena għamilt xi ħaġa li ma toġobx l-Alla, jew ħsibta, jew għatta, jew tixtieq xi ħaġa ħażin, mulej jaħfilli mulej, naddafni. Jista' Alla jaħfillek minn xi bniedem, minni, jew minn xi ħadd li ddikjara li jaħfer id-nubiet. Le. Wieħed biss iddikjara u rajniha fil-feature. Wieħed biss qal li jien naħfer id-nubiet Ġesu Kristu, ħadd ma jista' jaħfer id-nubiet. Jiena naħfer lil ħadd ieħor jaħfer lili jekk jien għamil xi ħaġa lilek u lilu, jew lila u lila, però jekk jien għamil xi ħaġa kontra Alla, għand Alla rrid immur, ma nistax immur għand bniedem il-xaħbil. Mela sew, inti tiġi għamil dnub kontri, għat natik eżempju. Ok? Najdlek mut lob maħfra l-mara. Fimta? Alla, għassissiba fil-kelma tal-la. Alla jridna morru. Għandu, għax għalek ħalaqna. Dik il-relazzjoni, dik il-xirka hija. Li meta edha ċara fil-kelma tal-la jħasra, miktuba fil-kelma tal-la fil-epistoli. Għax ma nalmuhomx l-affarijiet sew in-nies. Jħasra. U nitċallenġaw in-nies bħalma nagħmlu aħna l-evanġeliki, iġibu l-kelma tal-law jiċċekkjaw. Fimta? Ħalli dik ir-relazzjoni tikber ġo fik minn naħa tiegħek. Għax ir-relazzjoni ġeja minn Alla kif għadt hija perfetta. Ħammorru fi ktieb ta' Timotju, l-ewwel Timotju. First Timothy. L-ewwel Timotju kapitlu 2 vers 5. Kapitlu 2. Vers 5, l-iktar waħda komuni. Mela kemm nejda Min din. jaħfilna dnu, nista' mmurant Alla b'razzjon ngħid min jien, nista' mmurant Alla minar dal-bniedem. Min hu dal-bniedem? Naqrawha. Jien, inti, int li tajt li għandek id-taħfel id-nubiet. Min hu dal-bniedem? Ħanna naraw min hu dal-bniedem. Mela minn vers 5, ok? Di qiegħda ħanarġa' nirrepetiha. First Timothy chapter 2. Ikta Timothy l-ewwel epistola ta' bl-Ingliż l-ewwel tip, kapitlu 2 vers 5. Għax wieħed u Alla. Ups. Smajta? Eżatt. Wieħed u Alla. M'hemmx Alla tiktar. Iktar. Wieħed. 3 persuni falla wieħed. U sa narġa' ħankompli għax din importanti ħafna. U wieħed u l-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Iġifieri dak li wassal. Bejn Alla u l-bniedem. Wieħed hemm wieħed bniedem qed jgħidha. Minu? Il-bniedem Kristu Ġesu. Il-bniedem Ġesu. Ġifieri inti biex tmur għand Alla, okej? Trid tgħaddi mill-fors minn għand Ġesu, mhux minn għandi, jew minn għand toħ tiegħu, jew minn għand ċertu bniedem. M'għandek xans. Dawk m'għandhomx is-seta. Ħadd ma jista' Is-seta aħna jien hekk nibt mabba relazzjoni, malla relazzjoni, mhux ma' bniedem li jiddikjara li jaħfer id-nubiet fejn ma ssibhom kien di. Ir-relazzjoni qiegħda. Għand Alla ħana ġanajda di jien. Jekk jiena it-tfal tiegħi jagħmlu xi ħaġa, tilkom eżempji ta'
jagħmlu xi ħaġa kontrija, ma nibatomx għand ommhom. Ngħidulhom morru qajtilhomkom taħfrilkom, jekk tagħmlu xi ħaġa l-ommhom, imorru għand ommhom, mela niġi ngħidlu issa nibatlek il xi ħadd u jaħfillek. Laqas tagħmel sens biss, mela Alla jikteb l-affarijiet mingħajr sens. Dik hija relazzjoni bejn u bejn Alla. Jekk jien għamil dnub kontra Alla, jien ħanitlob maħfra l-Alla permezz ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Fimta? U peress li huwa Alla, Ġesu huwa Alla wkoll, qed tifhem u l-Ispiritu Santu huwa Alla wkoll, imma tliet persuni f'Alla wieħed, jien hekk għamil xi ħaġa nobhom maħfra. Aħfilli missier, aħfilli Ġesu. Ejja Spiritu Qaddis ġewwa ħajti. Ħanerġa' tibda dik ir-relazzjoni mill-ġdid. Dak il-vers ikompli ta' għax. Aqra biċċaqra, għax hemm vers importanti naqra. Għax wieħed u Alla, wieħed u l-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem Ġesu Kristu li ta' lilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd. U x-xhieda ta' dan natat f'waqta. Ma tantx hemm iktar xi żejtu. Għal din biex aħna jkollna din ir-relazzjoni malla, din ix-xirka malla, din iħsubija malla, fellowship ngħidulha bl-Ingliż. Qed tifhem, ħallas prezz. Min ħallas prezz? Sidna Ġesu Kristu, mhux jien inti jew tiddikjara int għandek xi awtorità jew xi għandek xi awtorità minn Alla ma ħadd le. Passer hawn se jgħidulek għax il-Bibja skont kif tinterpreta. Ma xi tinterpreta. Ħanajla, meta inti tibda. Tinterpreta jekk hemm wieħed medjatur. Aw miktub wieħed, m'hemmx tnejn jew ħafna. Wieħed. Għax jiġri, meta inti tibda din ir-relazzjoni malla, inti tiġik dik il-xewqa, dik il-xewqa, iktar hemm kelma oħra ta' l-entużjażmu biex tkun taf iktar dwaru. Fejn tmur? Hekk inti tmur għand il-pastor jgħidlek ħanajdlek x'tagħmel. Ebda qra jien hekk ngħidilha, ebda qra mill-ktieb ta' Ġwanni fin-New Testament. Dik xi darba ngħidilkom għaliex importanti li taqraw il-New Testament. Ħa naraw għall-Knisja fil-Bible study wkoll l-ewwel, u mbagħad timxi għall-Old Testament, nispjegaw għax importanti. Tista' taqra l-kelma tal-Letrendim. Jekk jiena vera ħobb Alla naqra littra ta' mħabba tiegħu. Imma nemmina. U jekk jiena nabda din ir-relazzjoni malla, tibda tifhimha l-kelma tal-Alla għaliex għax jiġi l-Ispirtu tal-Alla ġo fik. U min kitibha l-kelma tal-Alla? Min inspira l-Ispirtu Santu. Allura jekk jiena tnaqra l-kelma tal-Alla u nemmina ħannifhimha jkun hemm xi affarijiet li tinsaqsihom. Qed tifhem għax il-moħħ mhuwiex maħdum perfett. Ma baqax perfett bħalma ħalqu bħalma ta' il-moħħ lill-Adam perfett u lill-mara tiegħu perfett, mbagħad beda jinżel il-moħħ infatti. Il-moħħ jiżviluppa u jaħseb 10% biss jgħiduli jien. Però Alla jaħfer id-nubiet, imma jekk immorru fil-Ktieb tas-Salmi, immorru fil-Ktieb tas-Salmi fil-Isien. Kapitlu 66. Mela, kapitlu 66. Iva? Il-mistoqsija tiegħi hija diet hawnhekk f'dat salm. Jekk jiena għandi dnub, jew qed ngħix fid-dnub, u naf bih, u qed nipprattikah minn ġurnata l-oħra jew minn żmien għal żmien, u ġewwa qalbi, u nmur għand Alla, u nitolbu maħfra, jew nsejjaħlu. X'jagħmel Alla? Anke l-Kristjan qed ngħidha, iddikjarawha Kristjan, x'jagħmel Alla? Naqrawha. Mela. Salm 66, vers 13. Kieku żammejt il-ħażen f'qalbi, ma kienx jismani Alla Sidi. Iżda Alla tassew semani ta' widen għat-talba tiegħi. Imbirek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjieba tiegħu. Smajta, ġifieri inti meta għandek id-dnub ġo fik u qed titlob il-Alla xi ħaġa, ma jistax jisimak. Imma xorta jkun il-kelma tgħidlek hekk ta' għax hu sovran jisimak jekk tkompli taqra, xorta semaħħa,
Imma qabel inti ma tgħidlu għammu li jaħfilli, min tista' tuħu dak li ħaqek. Min tista' tmissajtik ir-rigal li ħaqek. Jekk inti għaddejx Id-nupi bedna minnu. Dik tfisser li meta Alla ma jisimak, ġifieri, dak il-ħin u l-moment, sakemm inti m'intix tistqar il-nub tiegħek u tajt il-Alla biex jaħfilek, anke tmur għand ħadd ieħor, tgħidlu u jgħidlek fisem tal-Alla ma. Le, Alla mhux qed tisma' dik it-talba. Lilek qed tisma' tajt missier aħfilli fisem il-Mulej Ġesu. Ibnek l-ażista, u hemm jaħfilek u ma jfissirx li ħajabbandunak jekk inti tiegħu ġejm m'għamda kbira u tittendi il-fellowship u taqra l-kelma tal-Alla għassa naqraw skrittur oħra issa. X'iridu nagħmlu biex neqpaw Kristjani. X'inhi dik xi ħaġa li żommna tfal tal-Alla, dik xi ħaġa li żommna errieda tal-Alla, mhux errieda ta' werrieta x'għatjien. Ta' bl-Ingliż. Skużawni. Titħaw kollu kelma tal-Alla. U t-nisekka. U għana ma Sija u nofs, għazikunu naf kif għadda l-ħin. Mela, fejn ħammorru? Mela, ħammorru. Il-ktib ta' Timotju, fit-tieni ktib ta' Timotju, kapitlu 2. Mela. Vers 15. Mela, Mela, it-tieni ktib ta' Timotju x'hekk li? Second Timothy, kapitlu 2, vers 15. Mela, kapitlu 2, vers 15. 14, 15. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek qudiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova bħala ħaddiem li m'għandux minn xiex jistħi li xandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Inkompli faster. Kompli. Aħrab it-paċpiċ firaħ. U ħażin għax dawk li jitkellmu hekk jibqgħu sejrin mill-ħażin għall-ar u kliemhom jinfirex bħal kantrena. Kantrena x'inhi? Bl-Ingliż. Issa, minn dawn huma insomma semma minn huma minn dawk li dbedu mill-verità u qegħdin jgħidu li l-qawmien mill-imwied ġasar u qegħdin iħawdu l-fidi f'xi wħud. Insomma jkun hawn ħafna Xi tittamel in biex taf il-verità? Fimta? Biex qed jgħidlek Alla, titmur fil-kelma tiegħu għax inkella taqa' fl-ereżijiet. Qed tifhem, qed infittex skrittur oħra. Fuq ix fader, pastor. Fuq rridu nistudjaw il-kelma tal-Alla. Fil-ktib ta' Timotju, hemmhekk fit-tieni ktib ta' Timotju. Fit-tieni ktib ta' Timotju jgħidilna hemmhekk kapitlu 2 vers 15. Kapitlu 2 vers 15. Dik li rajt jiena 15. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek qudiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova bħala ħaddiem li m'għandux minn xi xisti dik li għandi kif rajt. Mela, dik qed tgħidlek hemmhekk jekk jiena qed inġib ruħi sew qudiem Alla, tittaf x'għandek tagħmel. Min fejn tiġġib daw l-informazzjonijiet li tisma' l-kelma biex inti iżżid il-fidi fik, il-kelma fil ktib tal-Lut isma' il-fidi tiġi billi tisma' u tisma' l-kelma tal-Alla. Taqra, tistudja, tismaħħa ma tafx taqra, tismaħħa, jew tara l-xaħat jipritka mill-kelma tal-Alla, imma tittobdija wkoll. Jekk inti titturi li vera li inti fidi li Alla għandek dik ir-relazzjoni mal-Alla, ma tistax toqgħod mingħajr ma taqra il-kelma tiegħu, ma tistax toqgħod mingħajr ma taqra il-kelma tal-imħabba tiegħu u tagħmel li jgħidlek hu. Fimta? Għara kemm sabiħa. Eżatti, mela, fil-fatt, għalhekk qiegħed dan il-programm u bekk aħna ngħidulkom ġibu l-bibja tagħkom ħalli intom tiċċekkjaw intom stess jekk aħna biex intom ma titħawdux. Issa da xi qed jgħid Alla għax hija l-kelma tiegħu.
U intom iktar tissudaw fil-fidi u taraw Alla xi jrid minankom. Ħanaddu għar-riklami għax diġà qed jgħaddi l-ħin. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. Il-verità hi Kristu xejn ħlif Kristu. Mela nkomplu paster għax wasalna l-aħħar parti ta' dan il-programm. Għadna qazblejna. Mela, għana għedin najdu fil-kistik ta' Timotju, għawe, li jemet inti t-studja l-kelma talla, tiġi, ħana, aġġornat xalla jrid minnek. All right? Xi jrid Alla minnek? Mela, jrid il-relazzjoni tijak miegħu tiġi ġenwina minna ħatana, għax ħana ġanajda di, minna ħatijaw hija ġenwina u perfetta. ħadd ma jħodla minn taħt idejh. Sewa? Nista' ngħidlek ħaġa oħra wkoll għax hija sabiħa din malaj, u aħna aħjar mill-anġli. Għandek il-kanzunetta, l-ek tajtek. Għax, għanejdilkom għalix. Għanejdilkom għalix. Għalix aħna nistaw morru qoddim Alla u nitolbuh maħfra, imma l-anġli le, kif ġralu, Luċifru u issa sar Satana. Dik hija grazzi oħra pastel li nistaw morru qoddim il-mulek. Iva, tlaqna. Mela, rridu nistudjaw il-kelma talla, nisimaw, nsaqsu fuq biex Alla jużana l-inna, għalix biex għax il-relazzjoni tiegħi miegħu, irrid nurija l-dinja kollha lek idinaw, inti u jien idinaw, uħutna tal-Knisja u jagħmlu programmi Kristjani, għalix għax aħna obbedjenti fidili għal Alla, fimt? Ġifieri rridu nobdu x'jgħidilna Alla. Minn Ġenesi sa ktib ta' Apokalissi. Mela, ħar xejrit Alla magħna, ejja miegħi f'Mattew kapitlu 10 vers 32 u 33. Mela. Mela l-ewwel ridna kif rajna nistudjaw il-kelma tal-qonejxu ħajja eżemplari. Ok? Nafu nitolbu l-Alla maħfra, dik importantissima. All right? Nistudjaw il-kelma tiegħu għatta di, imma xirdu nagħmlu iktar. Araw xi. Aqra di. Dan huwa privileġġ. Dan huwa privileġġ għall-Kristjan. Memx l-ewwel ma qala Alla di qabel ma tara għas-sema qala di ta' messaġġ fuqha kellim fisjem il-kelma talla. Mela, vers 32. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Fil, ħarħas li l-kamera, jiena u inti, u ngħidulu. Jekk inti tobdil il-Ġesu ħadd tistqar il-messaġġ tiegħu, il-messaġġ tiegħu hija ir-renju ta' Alla, ir-renju tas-sema. Sewwa, jekk jien ħanistħi jon nibża milli nistqar u nxandar il-kelma tiegħu, sa jiġri fis-seq. Ġesu sejlu, ma nafux tal-vins jekk ma nagħmel jekk jien ma nobdix il-kelma tiegħu ma xandarx l-Evanġelu, qed tifhem u tmur fejn Alla jibgħatek biex ixandar l-Evanġelu, jien nistħi minn Ġesu, mullej nistħi jien għamilthom tal-iżbalji tiegħi, għattilkom il-ħaddi, meta Alla batna lilu l-mara il-Libja, għatlu mullej tibaċ il-pastell ieħor, tibaċ lili. Ma kelli nistqar u tolbu maħfra, tajta, nitolbu maħfra, u mbagħad obdejna. Morna. Għaliex, għax jekk jiena nistħi minn Ġesu,
Tiġri xi ħaġa fis-sema x'inhi, erġajda. Mela, iżda min jiċħat lili qudiem il-bnedmin, jien ukoll niċħat lilu qudiem missieri li hu. Emmi, dan Ċaraw nistaqsi. tontaw. Dan li nistaqsin, Pawlo mbagħad jgħidilna li aħna dun nissalbu ma' Ġesu, mutu ma' Ġesu, però mhux tasal hemm u full stop, jgħidilna wkoll meta qam il-mewt qajjimna miegħu. U mhux hemm ma max hemm, għamelkom qal u reġa' ġej biex ngħixu l-ħajja ta' dejjem miegħu. Miegħu, u niklu miegħu wkoll. Hemm ħafna affarijiet sbieħ, ħafna affarijiet sbieħ. X'inhu l-messaġġ tagħna llum? Bħala nies li nafu x'inhu Ġesu u min hu Ġesu u r-relazzjonijiet tagħna u x-xirka tagħna ma' Ġesu. Huwa aċċettaw ġewwa ħajti, sa x'għandek titlef. Ma tixtem minna li qegħdin ngħidu aħna, ma qed tgħidu li aħna qegħdin ngħidu l-ħmerijiet. Le, ma naħsibx ta' għax kieku tiċċekkja x'qegħdin ngħidu aħna mal-kelma talla, okej, il-Bibja, ġibu skużi l-bax ħaqba taqra. Taqs kemm hawn kodba qabel ma ġejta bdejt isma' programm fuq radio fuq il-kodba. Kemm iħobbu l-Maltin jaqraw il-kodba. Mela, huwa ħafna. Imma l-inqas ktib li jaqraw hija l-kelma talla ta' inkredibbli. Għaliex, għax joqogħdu, għax aħna mmorru nisimgħu il-kelma talla fuq ir-radio, fuq il-medja, mingħajr ma niċċekkjaw xi żball nagħmlu. Kiex żball Alla ma jridix di l-affari, Alla jrid. L-għandu l-kelma tiegħu tana 66 ktieb hemm. Vera kien kitbu mill-bnedmin imma ispirati mill-Ispiritu Santu. Għalhekk huma perfetti, Ġifieri, hemm żbalji. ħanati ħajti lil-mulejn, ħanibda relazzjoni ta' vera mal-mulejn, almenu nibda. Fej insib diffikultà, għandek il-pastor tiegħek, hemm biex joħġol knisja, u mur saqsi lilhom. Hu il-kelma tiegħek, il-kelma l-Bibja, xi waħda, hard copy anke bil-smartphone hawn ta' imma hard copy sa għax forsi jiena antik Le, issa. preferija ta' Imma ħna antiki fil-mux inti għax nofs leta ta' antika jien ukoll. Imma qed ngħid ġifieri imma anke tarhom iż-żgħażagħ tal-Knisja bl-smartphone u bil-kelma tal anke il-Bible study tarhom bl-smartphone u jkunu għadhom tilajn il-Kristjani u jsaqsuk. U meta jsaqsuk ifakru l-lek ukoll, tifewet jgħin li xedik hija relazzjoni malla u ma' xulxin l-ewwel skrittura li qlajna fil-epistola ta' Ġwanni, relazzjoni ta' meta aħna niġu flimkien u nistudjaw il-kelma flimkien, qegħdin għandna relazzjoni ma' xulxin fil-verità u s-sewa u Alla wkoll fejn tnejn u tlieta ikunu miġburin fismi jien qiegħed fosthom nitolbu fil-isir. Mela leħi. Grazzi Missier Qaddis tal-li tina din l-opportunità li nxandru il-kelma tiegħek. Għalhekk nitolbok mhux biss birek liedna mulejn fismek, fisem il-mulej Ġesu, imma l-familji tagħna, mulej dawk li jismawna, dawk li jobduk u dawk forsi wkoll mulej għandhom dak id-dubju. Missilhom qalbhom, Missier Qaddis, nitolbok birek dan l-istazzjon ukoll mulej. Amen. Biex inkomplu xandru il-kelma tiegħek tal-verità. Grazzi Missier. Iva, mulej. Li inti dejjem qiegħed hemm biex tismana, tisma' t-talb tagħna, tisma' il-bżonnijiet tagħna, Missier, u meta jkun il-waqt li dejjem huwa tejjeb għalina inti ttina dak il-miraklu bħalma tajt lilu il-ħafna mulej li tant għandna bżonn. Imma nirringrazzjak mulej li ta' kuljum inti ttina x'niklu, x'nilbsu u x'nixorbu mulej. U saqaf. U relazzjonijiet is-saqaf u relazzjonijiet ta' ma' xulxin u miegħek. Iva, mulej. Fisem il-mulej Ġesu jitlob dan. Amen. Jekk għandek xi dubju mill-kelma talla, saqsi. Sempliċi. Ħafna minn dawk li jsiru born again Christian, meta ngħid born again Christian biex jgħid ħlief relazzjoni malla bis-serjetà. Fil-verità tkun taf tindem kif għadna. Tkun taf tistudja l-kelma tiegħu u taċċetta u x'randara. Kemm sabiħa. Ħafna, ħafna.
U jien nirringrazzja l-Mulej ukoll ta' dan il-programm għax bis-saħħatek. Ninfakkarkom li għandi l-paġna tiegħi fuq Facebook. Jekk tridu saqsu kif diġà qalilkom il-Pastor, jiena nirrispondikom bil-kelma talla. Ħalli tara Alla xi jrid ifisser biha. U jekk ma tifmux, tibżaw xarġaw, kif qegħdin jagħmlu ħafna ta'. Nfakkarkom ukoll li l-programmi bdew jitilgħu ukoll fuq YouTube, dawk li għamilna qabel, u barra minn hekk jiena flimkien mal-Pastor u l-Knisja ta' fejn ixxierek jien fuq il-Gospel Praise Center nixtiequlkom il-miliet u s-sena tajba mimlija ris u barka u twemmin fil-Mulej u jiena ħan nispiċċa b'kanzunetta Oh Holy Night, isimgħu dan il-kliem li Ġesu ġi fostna mhux biex isalvana biss, biex ikun is-Salvatur tagħna, il-ħabib tagħna. X'irridu iktar missier tagħna kollox, il-ġmiel kollu qiegħed fih biex lilna wkoll jagħmilna ġmiel. Dan huwa l-isbaħ rigal u nispera li dan rigal, dan il-programm kien rigal ukoll għalikom il-verità. Mela dil-kanzunetta Oh Holy Night. Oh holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices for your